Mahdi Mohammed ta' 37 sena mill-Libja inżamm arrestat wara li ġie Mixli li prova jisraq minn appartament fil-Ħamrun kmieni s-Sibt filgħodu. U ġie Mixli wkoll mill-Ispetturi Stacy Attard u Saviour Baldacchino li dara persuna li nsab fil-pussess oġġetti li jistgħu jintużaw biex jiżgassaw seraturi mingħajr permess li ġar strument bil-ponta li kommetta reat waqt li kien b'sentenza sospiża u li kien riċediv. Fil-qorti l-imputat qal li kienet jgħix barra u daħal fir-residenza biex jistken mill-kesħa u wieġeb mhux ħati iżda ma talabx għall-ħelsien mill-arrest. Saif Sahir, 24 sena mis-Somalja, kien immultat 50 euro wara li wieġeb ħati li kien fil-pussess tad-droga kannabis f'San Ġiljan tard is-Sibt filgħaxija. L-imputat li m'għandux saqa fuq rasu kien akkużat ukoll li wettaq dan ir-reat waqt li kien inqas minn 100 metru l-bogħod minn post fejn jiltaqgħu iż-żgħażagħ. Fil-qorti l-Maġistrat Ġew Mifsud irrimarka li l-akkużat tressaq b'arrest fuq pussess meta hemm it-Tribunal apposta għal dawn il-każijiet u f'dan il-każ l-arrest mhux ġustifikat. L-avukat tal-għajnuna legali Dr. Frank Kassar issuġġerixxa li l-imputat jiġi mejjun mill-Aġenzija Awas. Il-qorti qalet li m'għandix għażla ħlief li ssib l-imputat ħati. Dan filwaqt li rakkomandat lill-Awas biex tagħti l-għajnuna kollha possibbli, inkluż issib post fejn joqgħod fosthom fiċ-ċentri miftuħa. Il-qorti ordnat li tinqered id-droga kannabis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.